Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għamel U-turn enormi u dar żugraga fuq il-kwistjoni ta' Manuel Island f'temp ta' ġimgħa waħda biss. Il-ġimgħa l-oħra qal li l-idea ta' Park Nazzjonali f'Manuel Island hija ħolma sabiħa imma hemm l-obbligi kuntrattwali x'jiġu osservati. Iżda filmat li xerret l-erba' filgħodu qal li la darba għadu ma sarx żvilupp f'Manuel Island għandu jsir Park Nazzjonali. Li jkun hemm Park Nazzjonali hija ħolma sabiħa, però rridu nkunu wkoll nagħtu każ anke l-obbligi li wieħed jista' jkun li għandu. Bil-konċessjoni ta' 25 sena ilu, għadna biċ-ċans li nagħmlu ħilitna kollha biex Manuel Island isir Park Nazzjonali. Id-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech ma' Times ġimgħa ilu fejn sabbat il-bieb f'wiċċ il-madwar 30,000 li firmaw petizzjoni ġabet l-istmerija tal-għaqdiet mhux governattivi li wieġbu lill-kap tal-Oppożizzjoni l-idea tal-Park Nazzjonali f'Manuel Island mhux biss hija ħolma sabiħa ma' waħda li tista' tinkiseb. Ma' Times il-kap nazzjonalista saħaq li l-gvern għandu jħares l-obbligi kuntrattwali li għandu mal-konsorzju Midi li ppjana proġett massiġġ fuq Manuel Island. Dan wara li konċessjoni ta' 99 sena kienet ingħatat lill-konsorzju fi żmien gvern nazzjonalista fis-sena 2000, dak iż-żmien Prim Ministru kien Eddy Kadami. Id-dikjarazzjoni tal-ġimgħa l-oħra ta' Grech ħolqot rabbja enormi fil-Partit Nazzjonalista mill-fazzjoni estremista ta' Carola Aquilina u l-Aqda Repubblika. Grech għalhekk inkostret li għamel U-turn anke wara li l-Prim Ministru it-tlieta kellu tweġbiet ċari lill-ġurnalisti fejn qal li qed janalizza l-obbligu kuntrattwali u se jkun qed jiltaqa' ma' kulħadd. Mhux l-istess Bernard Grech li qal li l-kontenut tal-petizzjoni ma jafux. Din hija petizzjoni li għadha ma waslitx f'idejna, rridu naraw anke din il-mozzjoni.